U tul il-jum tas-Sibt komplew l-attivitajiet ta' Misraħ il-Miliet, attivitajiet li qed ikunu organizzati fid-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista. Is-Sibt filgħodu kollox ingħata bidu b'attività immirata għat-tfal, imżewqa b'diversi logħob għat-tfal, kant, sfin u anke face painting. F'din l-attività ma naqsux ukoll karattri ta' Disney u anke dawra bit-trackless train għat-tfal flimkien ma' ġenituri u nanniet mid-Dar Ċentrali sal-Belt Valletta. Aktar tard is-Sibt filgħaxija bdiet tittella serata ta' divertiment tal-familja kollha, imżewqa b'kant, mużika u sfin minn diversi artisti lokali u skejjel ta' sfin. L-attivitajiet ta' Misraħ il-Miliet fetħu l-ġimgħa filgħaxija bl-inawgurazzjoni ssir mill-Kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech. Preżenti wkoll is-Segretarju Ġenerali Michael Piccinino, il-Viċi Kap Nazzjonalista Alex Perici Kalascione u l-organizzatur ta' Misraħ il-Miliet, id-Deputat Robert Kutajjar. Il-ġimgħa pparteċipaw il-kor La Voix Harmony ta' Ġiljina Tart u l-Grupp Popolari Extend, dan fil-waqt li fetħu numru ta' stands brabta ma' dawn il-festi. Tul dawn il-jiem id-Dar Ċentrali tal-Partit Nazzjonalista se tkun miftuħa kuljum, tilqa' n-nies għal dawn iż-żminijiet ta' festi bl-istands ta' beħ ta' ponzjetti, ħelu u xorb tradizzjonali tal-Miliet fost l-oħrajn se jibqgħu miftuħin tul ix-xahar kollu ta' Diċembru. Dan fil-waqt li fit-8 ta' Diċembru se tkun organizzata maratona ġbir ta' fondi li se tixxandar ukoll kemm fuq Net Television u anke fuq Net FM.